Isejħula l-ironija tal-istorja. L-Akkademja tal-Malti ilha teżisti 100 sena. 100 sena ilu meta twaqfet bħala laqda tal-kittiba tal-Malti f'Novembru tal-1920, id-dinja kienet għadha ħirġa mir-raba' mewġa tal-pandemija tal-influenza Spanjola. U fl-ewwel ċentenarju mit-twaqqif tal-Akkademja, l-imxija jisimha COVID-19. Dan id-dokumentarju janalizza l-bieraħ, l-lum u l-għada tal-Malti bħala l-sienna. Fit-tielet u l-aħħar episodju se nitkellmu dwar l-bieraħ tal-Malti bħala l-sien. Se nippruvaw nifhmu kif wasalna sawn. Tmur fejn tmur tisma' n-nies jitħattu. F'Malta tagħna llum tisma' ilsna differenti, mill-Urdu sal-Hindi u l-Arbi. Il-komunità Taljana hija mdaqsa wkoll u xi varjazzjoni ta' xi Slav ma tonqos lanqas. Huma jitkellmu bl-Ingliż, ta' u anke ġieli jifhmuk bil-Malti wkoll, ta' jekk jitkellmuni bl-Ingliż nkellimhom naqra bl-Ingliż. Inti bħala lingwa x'tuża l-iktar? Il-Malti jien ma' Malti. Imma dawn jekk jitkellmu bl-Ingliż jikkomunikaw. Il-Malti jibqa' l-sien tal-maġġoranza fil-Gżejjer Maltin. Imma mhux il-Malti kollu l-istess u mhux qed nirreferi għad-dialetti. Iż-żejtuni provja. Għamma biż-żejtuni marraħet isfel. Kull kanna noqogħdu nitkellmu aħna u jiġi barrani ħdejk. Biex tkellmu tipprova tkellmu bil-Maltin? Biex bil-Malti nkellmu. Tmur is-suq u tisma' l-Malti mitħaddet. X'inhu għada? X'inhu għada? Il-Monti ara għandu tinda. Ara, tara tinda ara għandu dik għandu tinda għabbaxxenġu għabbaxxita. Tiftaħ it-television u tisma' varjazzjoni oħra tal-Malti. Tiftaħ xi dokument tal-Unjoni Ewropea u ssib tip ieħor ta' Malti. Tmur il-qorti u tisma' l-Malti tal-avukati. Dr. Karen Xwiereb dawn esperjenzathom kollha. Wara li bdiet il-karriera taħdem il-bank, issieħbet mal-istituzzjonijiet Ewropej fl-2002. L-ewwel bħala ġurista waqt l-eżerċizzju ta' preparazzjoni għad-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea, fej ġew riveduti mal-100,000 paġna ta' liġijiet bil-Malti u nħoloq vokabularju Malti tekniku għal diversi setturi. Imbagħad mill-2008 sal-2015 mexxi t-tim fis-servizz ġuridiku tal-Kummissjoni Ewropea u dan għall-abbozzar ta' regolamenti komuni għas-settur tas-servizzi finanzjarji. Fl-2017 tat sema fit-tfassil ta' atti leġislattivi Ewropej meta Malta kienet responsabbli għall-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. Dr. Xwiereb hija avukat. Għaliex il-Malti tal-qrati tal-avukati huwa tant differenti minn dak li nużaw komunement fil-ħajja ta' kuljum tagħna? Kull professjoni, kull settur għandu dak li jgħidulu bl-Ingliż jargon, il-klim tekniku tiegħu u anki l-qrati. Jista' jkun ovvjament li ma nagħtux każ daqshekk meta qed inkellmu tabib jew qed inkellmu awditur jew xi ħadd li qed jagħmel xogħol ieħor speċifiku għaliex ma nużaw mhijiex tal-ħajja ta' kuljum, mentri il-kwistjonijiet li nispiċċaw bihom quddiem il-qrati jew għand l-avukati imissumna naqra iktar fil-laħam il-ħaj tal-ħajja kif qed ngħidu ta' kuljum. Imma t-tradizzjoni kemm tilab da kollu? Il-teknika legali u l-lingwistika li tintuża fil-liġijiet huma fil-fatt settur ta' studju, huma settur ta' studju kbir, ta' studju fejn ta' universitajiet u anki ta' professjonijiet li jaħdmu eżattament f'dak il-kamp. Hemm pereżempju ġuristi lingwisti mal-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea. Il-Malti ma kienx oriġinarjament il-lingwa li kienet tinħadem il-liġi f'Malta. Da irdu mmorru lura ħafna sekli, mhux sal-kavallieri biss, imma sa żmien iktar imbiet għaliex il-liġijiet Maltin u t-tradizzjoni Maltija ġejjin minn żmien ir-Rumani, mill-liġi Rumana. Fil-fatt min jagħmel il-kors tal-liġi l-Università ta' Malta jibda l-ewwel sena hemm il-kors tal-liġi Rumana u verament huma sissien ta' dak li kollu li jiġi mallem wara. Għandek għalhekk is-sustanza tal-liġi u għandek il-lingwa ġifier il-forma tagħha kemm jekk se nitkellmu fuq is-sustanza tal-liġi ovvjament għandna tradizzjoni kontinentali. Jiġifieri hija tradizzjoni Latina, Rumana biex ngħidu hekk.
U bħalna allura l-Italja, Franza, Spanja u anki iktar il-fuq fil-Belġu, eccetera, li għandek ukoll tradizzjoni Latina. Fej kien hemm ir-Rumani u fej bdew l-istituzzjonijiet tagħhom kif nafu. Imbagħad mill-banda l-oħra għandek il-forma, jiġifieri kif tiġi ppreżentata dik il-liġi, kif tiġi miktuba u kif tiġi rreġistrata għal-ġejjieni. U dak ukoll hemm it-tradizzjoni ta' fejn, ovvjament, tal-istorja tiegħek u fil-każ tagħna dik it-tradizzjoni kienet ukoll it-tradizzjoni Latina. Mela għandna din it-tradizzjoni Latina, Taljana, imma llum fl-università l-istudenti tal-liġi, fil-kors tal-liġi, jitalmu bl-Ingliż. Meta jmorru l-qorti se jsibu Malti Taljanizzat. Kif imorru fl-imkien daw? X'hemm bżonn isir biex daw l-istudenti jkunu jistgħu jipprattikaw fil-qorti? Is-sitwazzjoni hija dik li hemm anki liġi tal-2005 dwar il-Kunsill tal-Malti, pereżempju, fejn il-Gvern għandu l-obbligu li jippromuovi il-Malti, u qed nimmaġina Malti fisser il-Malti tajjeb, f'ħafna postijiet pubbliċi inkluż il-qrati. Ġifieri dak huwa obbligu, dik hija ħaġa li prattika li l-istudenti tal-liġi iridu jidħlu fiha, li aħna bilingwi u jista' jkun anki il-moħħ irid jaħdem b'dak is-sens u x'hekk li qed titgħallem u qed tagħmel l-affarijiet forsi diġitali, moderni, Ewropej, internazzjonali u ovvjament qed tuża l-Ingliż kemm bħala lingwa uffiċjali u kemm bħala wkoll lingwa kurrenti ħafna. U anki li f'xogħolok il-qorti għada pitada mal-klijenti tiegħek fl-uffiċċji man-nutara fuq kuntratti trid tuża l-Malti u se tisma' l-Malti fil-qorti u se tisma' l-Malti mill-imħalfin u l-ġurati, eċetera, eċetera. Ġifieri dak huwa kif naqbdu ngħidu il-mestier irid hekk. Il-Malti li użat fil-rati tagħna biż-żmien dejjem evolva, ġifieri vera beda minn dak l-element tradizzjonali Taljanizzat u kull minn mar il-qorti jibda jisma' dawn il-kliem għaliex huwa ġej wara kollox minn hemm, anke l-proċedura ġejja minn kodiċi sqalli antik. Iżda fil-abbozzar tal-liġijiet il-ġodda u leġiżlazzjoni ġdida għandek dan iktar l-element sejjaħlu anglosassonu, sejjaħlu modern iktar, li pereżempju fil-Unjoni Ewropea, fl-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea li jabbozzaw il-liġijiet, li jippubblikaw il-liġijiet u anki jemendaw dawn il-liġijiet, isir kollox ukoll kif nafu bil-Malti. Allura dak il-Malti li issa irid jħabbata mhux biss mal-Ingliż u mat-Taljan imma ma' lingwi oħrajn, 23 b'kollox u xekk kollha uffiċjali, kellu jsir u għadu jsir, ma qed ngħidu issa li diġà għaddew bosta snin mindu naqadna mal-Unjoni Ewropea, kellu jsir ħafna iktar flessibbli. U b'dak il-mod naħseb li kien hemm anki vantaġġ kbir għall-użu għat-tagħlim tal-Malti. Niftakru wkoll li l-istituzzjonijiet Ewropej għandhom speċi ta' kodiċi, speċi ta' gwida ta' prattika għal min jabbozza l-liġijiet bil-lingwi kollha. U daw ir-regoli komuni jgħidu fil-fatt jibdew billi jgħidu li l-liġijiet iridu jiġu abbozzati b'mod ċar, sempliċi li jinftiem minn min għandu jifhimhom. U dak jiġifieri aħna ċittadini. Nisperaw li il-Malti li qed jintuża u qed jiġi ppubblikat huwa dejjem dik il-kuxjenza wara issa li jridu jkunu sempliċi kemm jista' jkun ovvjament mingħajr ma titlef it-tifsira ċara. Il-Malti tal-Avukati, il-Malti tas-Servizzi Finanzjarji, il-Malti tal-Unjoni Ewropea, il-Malti mitħaddet fis-suq, fil-kċina, fis-salott, fl-iskejjel, mal-ħbieb u fuq il-post tax-xogħol. Bħal kull insin ieħor il-Malti għandu reġistri differenti u kull kelliem jaddatta ruħu għat-tip ta' Malti li jkun mistenni li jitkellem f'dik is-sitwazzjoni, dejjem jekk ikollu għarfien u jkun mitħla ta' dak ir-reġistru partikolari. Imma kif żviluppa l-Malti? Il-professur Joseph Brincat huwa lingwista u storiku tal-lingwa. Iltqajt miegħu f'wieħed mill-ftit ambjenti rurali li għatem fuq il-kampus tal-Università. L-istorja tal-Malti tibda bl-invażjoni Musulmana ta' 870 illi erdet iċ-ċiviltà Biżantina li kienu qabel għal xi 350 sena. X'kienu jitkellmu n-nies ta' Malta dak iż-żmien ma nafux.
probabbli kienu jitkellmu bil-Grik għax kienet l-aħħar dominazzjoni. Setaw żammew il-Latin, però daqsxejn diffiċli. Setaw żammew il-Puniku diffiċli iżjed. Allura li nistgħu ngħidu l-870 jimmarka propju il-twaqif tal-ċiviltà Biżantina. Meta dak żmien daħal żgur ċertu tip ta' arbi, x'aktarx li kien arbi daqsxejn iżjed imħallat mal-Berberu. Issa, mbagħad għandna wkoll tekst importantissimu tal-Himjeri li jgħid li fl-1048 daħlet hawn Malta komunità sħiħa ta' nies bil-familja, bl-iskjavi, u li daw wara 5 snin ġew il-Biżantini u ġildulhom imma rebħulhom. Hemmhekk propjament huwa iżjed possibbli li beda il-vera Malti kif nafuh illum. Minn ġiet din il-komunità ma nafux sew. Probabbli li ġew minn Sqallija. Però il-lingwa ta' Sqallija dak iż-żmien kienet dik li kienet tiġi mitkellma anke f'Tunes. Jiġifieri l-arbi ta' Sqallija ħafna di ma jafuhiex imma 3/4 minn Sqallija kienu jitkellmu bl-arbi dak iż-żmien. Jiġifieri dik l-istess lingwa li ġiet hawn Malta. Però m'hemmx dubju li l-Malti tagħna kif inhu bħala bażi għandu propju dik il-lingwa li kienet tiġi mitkellma f'Tunes, Pantellerija u Sqallija anke fi żmien in-Normanni, ġifieri mhux għax ġew in-Normanni hawn mill-ewwel u mbagħad telqu l-Arab eċċetera, anke fi Sqallija. Kif il-Malti tal-lum mhuwiex m'għandux il-bażi semitika li. Appuntu, fi Sqallija stess sa żmien Federico II, ġifieri sa meta Frederick II ta' Svevja keċċa lill-Musulmin, però ħafna minnhom preferu jikkonvertu ħajqbgħu hemm. L-arbi kien għadu mitkellem ħafna fi Sqallija, speċjalment fiż-żona ta' madwar Palermo, jiġifieri fil-punent. Hemmhekk għandna l-bidu tal-Malti. Imbagħad l-iżvilupp tal-Malti. L-iżvilupp tal-Malti jew imbagħad illi dejjem għandek dieħel ir-romanz ta' Sqallija. Dak iż-żmien però l-Isqalli ma daħalx biss mill-Oli, jiġifieri fl-amministrazzjoni, fil-Kunsill tal-Imdina li kienu jgħidulu l-Universitas, daħal anki permezz ta' influss kontinwu ta' nies minn Sqallija anki fil-livell tal-artiġjanat, per eżempju. Għandna t-terminoloġija tal-Mastrudaxxa, t-terminoloġija tal-Bennejja, t-terminoloġija tas-Sajt, dawn huma kollha mimlijin Siċiljanizmi. Saftit ilu l-eqdem dokument li jsemmi li sin Malti kien jgħid li l-Patrijiet Benedettini ta' Katania ma setgħux jiftħu monasteru f'Malta għax ma kinux jafu bil-Malti. Id-dokument huwa tal-1364, jiġifieri ta' 300 sena wara illi komunità Arbija tefet l-ankri f'Malta u żerret iż-żerrija ta' dak li kellu jsir lil sin Malti. Biex nipprova nifhem aħjar kif il-Malti ddistakka ruħu, inqata' mill-arbi ta' Sqallija u Pantellerija u l-bqija u fuq kif sar il-sin distint, mort l-Imdina. Hawnhekk iltqajt ma' Charles Dalli, storiku, medjevalista. Kien propju minn hawnhekk li fil-Medjuevu l-affarijiet interni ta' Malta kienu jitmexxew għal diversi snin b'ċertu livell ta' awtonomija mill-università, dik ta' tmexxija mhux l-istituzzjoni edukattiva. L-aktar qed nitkellmu dwar minn nofs is-seklu 15 il quddiem. Charles Dalli jgħid li f'dan iż-żmien il-Malti kien diġà distint minn ilsna oħra mitkellma fil-gżejjer tal-madwar. Meta nistgħu nibdew nitkellmu dwar il-Malti bħala lsien distint minn oħrajn? Fil-fatt il-Malti wasalhom bħala arbi, forum differenti ta' arbi, kif nafu, l-arbi tas-soldat, l-arbi tas-sajjied, tal-bidwi, tar-raħħal, tar-raj, u tħallaw hekk tħawwel ix-xettel sakemm sar il-Malti. Proċess li ħa sekli, proċess li seta' jsir anke għal fatt li għandek gżejjer, għandek Malta, għandek Għawdex, saru wkoll fi gżejjer oħrajn Mediterranji dan il-proċess, pereżempju jekk naraw Pantellerija sas-seklu 17 kienet għandha l-arbi tagħha. Allura bħala wilt tal-arbi imbagħad seta' jiżviluppa għal rasu. U kif nafu sas-seklu 15 imbagħad tibda ssib l-ewwel referenzi ta' nies infushom li qegħdin jitkellmu dwar il-lingwa ta' Malta u l-lingwa tal-Maltin. Mela naslu fis-seklu 15 u għandna l-kantilena ta' Pietru Kaxaru. Saliema punt kien wasal il-Malti hawnhekk? Nafu li Pietru Kaxaru miet fl-1485, jiġifieri nifhmu li l-Anja inkitbet sa dak iż-żmien.
inkitbet jew għaddiet bil-fom, qed jiktiba Brandanu, Neputi. Jista' jkun li Brandanu kiteb mill-iftakar, jiġifieri hemmhekk qegħdin inserħu fuq il-memorja ta' notar li fil-biċċa l-kbira xogħlu kien bil-Latin. Qed jikteb fil-bidu tal-ħakma tal-Ordni 1532-33 dak iż-żminijiet. Hija kważi kollha 100% Arbi għajra l xi kelmtejn. U meta tismaħħa tinqara u timpressjona ħafna ruħek. U anke rajt xi kummenti ta' nies li għandhom l-Arbi bħala lingwa il-mother tongue tagħhom li jikkummentawlek fuqha din. Ġifieri iva għandek kuxjenza tal-Malti bħala l-sien ta' dawn in-nies, ta' dawn l-Gżejjer, però fl-istess waqt lingwistikament naħseb li jista' jsir argument li l-Malti kien għadu viċin ferm tal-Arbi. من صاب في الواري ولا انصاب في عمركم قلب ما عندها حاكم سلطان ولا مولة. B'xi mod kampa dan l-insien. Kampa minkejja il-kavallieri ma kienux jagħtuh importanza li ma bħala, fil-port kellek ħafna ilsna li ġew mitkellma, Taljan, il-Franċiż, u minkejja li anke l-Ingliżi ma tawx importanza li ma bħala. Kif kampa? Il-bżonn li wieħed jikkomunika mal-poplu f'kuntesti differenti, jekkux soldat, jekkux biex toħroġ ordni, jekkux f'kuntest devozzjonali. Iġelek li inti tirrikonoxxi li jekk inti l-uniku mod kif tilħaqhom in-nies huwa billi tuża l-lingwa tagħhom, ma tistax allura toqgħod tinsisti li minflok iddaħħal bil-fors l-Isqalli jew it-Taljan jew aktar tard l-Ingliż għaskapitu tal-lingwa mitkellma min-nies. Huwa interessanti ħafna għaliex insibu sitwazzjonijiet deskritti fejn għandek pereżempju nisa li ltaqgħu f'kuntesti partikolari, nitkellmu seklu 18 pereżempju, bil-kemm jiftehmu. U t-tnejn qegħdin jitkellmu bil-Malti għaliex il-Malti tal-waħda hija raħli. Il-Malti tal-oħra huwa Malti tal-Belt li għandu ammont kbir ta' Taljanizmi. Allura kien qiegħed jinbidel ħafna dan il-Malti dejjem jixrob vokabularju Taljan. Il-lessiku tal-naħa tal-ibliet dejjem kien qed jintela biklim it-Taljan. Minkejja li l-Malti ma damx biex inqata' mill-Arbi u mill-bqija tal-ilsna l-oħra, forsi ftit mijiet ta' snin, però dam ma ħapostu bħala l-ilsien tal-amministrazzjoni tal-Gżejjer. In-nies li kienu jgħixu f'Malta u f'Għawdex baqgħu jitkellmu bejniethom bil-Malti, iżda l-amministrazzjoni tal-Gżejjer kienet issir bil-ilsna oħra. Ħadmu mbagħad De Soldanis u Vassalli, tal-ewwel biex jaqqat l-ewwel dizzjonarju tal-Malti, tat-tieni biex fassal l-ewwel u t-tieni alfabetti u eventwalment anki l-ewwel grammatika. Ħadmu oħrajn warahom ukoll minn Gian Anton Vassallo sa Fortunato Panzavecchia, minn Annibale Preka sa Giuseppe Muscat Zoppardi, minn Manuel Dimek sa Duncan Psajla u Pietro Paul Sajdon u ħafna oħrajn. Ħidmiethom u l-kitbiet tagħhom għenu mhux ftit biex il-Malti jeleva ruħu u jingħata l-arfien bħala lingwa. Mal-kavallieri meta telqu l-ewwel bniedem li kien ipprova jagħmel hawn Malta politika lingwistika kien Napoleon. Napoleon malli wasal alla volja dam ġimgħa Bissaw iddikjara Franċeżizzazzjoni ta' Malta. Kieku baqgħu Napoleon, kieku aħna bil-Franċiż qed nitkellmu. Għax għandek il-mudell ta' Korsika kien jiġri hawn Malta l-istess li ġara f'Korsika. L-Ingliżi wkoll malli daħlu hawn Malta malli ħadu Malta bit-Trattat ta' Pariġi fl-1814 iddikjaraw politika lingwistika illi jagħmlu l-Angliċizzazzjoni ta' Malta. Però sabuha diffiċli. Alla volja minn Londra kitbu l-Gvernatur illi hemm bżonn illi t-Taljan jiġi mill-ewwel eliminat biex jidħol l-Ingliż floku. Il-Maltin edukati, għax ovvjament l-oħra ma kienx importom, ngħiduha kif inhi dak iż-żmien l-edukati kienu jkunu ftit, forsi 2%, 5% mhux iżjed. Il-biċċa kbira, però tan-nies kolti qalu le aħna ġa għandna lingwa tal-kultura. U hawnhekk tidħol paragun sabiħ. Ma dak li ġara fl-Irlanda. L-Irlanda l-Angliċizzazzjoni saret qabel ovvjament fis-1700s, imma saret anki b'mod iżjed qawwi għas-sempliċi raġuni illi huma kienu jitkellmu biċ-Ċeltiku. Imma ma kellhomx lingwa għolja, aħna kellna għolja Taljan. Ġifieri meta aħna l-antiki tagħna jgħidu għandna ġa lingwa li hi Taljan,
ma kienux qegħdin ikunu mhux patriotti jew jiċħdu pajjiżhom. Dik kienet il-verità. Dak iż-żmien lingwa kienet lingwa miktuba. Jekk lingwa mhijiex miktuba, hija dialett. Allora mbagħad f'ċertu punt sar re aċċetta li l-Italjan jibqa' l-użu tal-lingwa għolja f'Malta flimkien mal-Ingliż u l-Gazzetta tal-Gvern kienet toħroġ b'żewġ lingwi mill-1815 il-qoddim. Allora biex dialett isir lingwa irid l-ewwel jinkiteb, allora tittibni letteratura. Mbagħad tiddeskrivih, kodifikazzjoni, jiġifieri tikteb grammatika u anki dizzjonarji, u mbagħad jibda jintuża bil-mod il-mod anki fl-istituzzjonijiet. Dal-proċess il-Malti kien ġabdih fit-tarf tas-seklu 18, jiġifieri matul is-seklu 19 dat kompla jiżdied u tqawwa u peress li bdiet tinbena letteratura mhux ta' livelli kbar, ma jiġifieri konsistenti u pjaċevoli sakemm laħqet il-quċċata ta' Dunkarm fin-1920s u 30s. Allura l-Malti mbagħad meta wasal iż-żmien ta' qabel il-gwerra u reġgħu l-Ingliżi bdew jibżgħu mill-Italja mħabba li Mussolini qal Malta hija terra redenta, hemmhekk użaw dan il-ploj biex lill-Maltin jgħidulhom isma' issa sentukom livell għoli uffiċjali għal-lingwa vera tagħkom. Dat-Taljan xtambuh speċi. Allura hemmhekk sabu illi meta taw l-status ta' lingwa sħiħa uffiċjali lill-Malti, allura qalu issa l-Maltin jasal iż-żmien illi ma jipprotestawx jekk aħna inneħħu t-Taljan. Fin-1934 daħlu lill-Malti li sa dak iż-żmien kien ġie kodifikat u standardizzat kull ma kien joqsum il-proċess ta' standardizzazzjoni ir-rikonoxximent uffiċjali li sar fin-1934. Mbagħad bil-mod il-mod b'ordinanza sentej wara neħħu l-użu tat-Taljan u bidlu l-ismijiet tat-toroq, l-ismijiet tat-twelid, tan-nies u l-affarijiet. Parti mill-istorja. Dik kienet mossa. Il-ħidma l-istandardizzazzjoni tal-Malti llum tinsab fidej il-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti. Il-Kunsill twaqqaf fl-2005 bil-liġi tal-Ilsien Malti illi għaddiet mill-Parlament b'mod unanimu. Xogħol il-Kunsill huwa li ħares il-pożizzjoni uffiċjali tal-lingwa Maltija f'Malta u għawdex u jtejjiba. Il-Kunsill tal-Malti huwa entità pubblika llum il-ġurnata jaqa' taħt il-Ministeru tal-Wirt Nazzjonali. U twaqqaf propju wara li l-Malti sar il-sin uffiċjali tal-Unjoni Ewropea, illa li xkull il-sin uffiċjali fl-Unjoni Ewropea għandu entità stabilita li hija pubblika illi qiegħda hemmhekk biex tippromuovi dak l-sin partikolari. Issa f'Malta għandna kemm il-Kunsill Nazzjonali tal-Malti u l-Akkademja tal-Malti. L-Akkademja tal-Malti ilha hemmhekk mill-1920 u tieħossib l-aspett li għalih twaqfet oriġinarjament, ġifieri l-letteratura, il-qasam letterarju tieħossibu l-Akkademja. Il-Kunsill tal-Malti jħossib l-aspett lingwistiku, ġifieri fejn tidħol il-kitba, l-ortografija, eċetera, dak jħossibu l-Kunsill. Minn żmien għal żmien joħorġu numru ta' deċiżjonijiet dwar kif tikteb ċertu kliem ieħor, hawn min qed jgħid li qed toħorġu daw ir-regoli u qed tikkumplikaw il-lingwa. Xi twieġeb? Mela, l-ewwel ħaġa rridu naraw ftit meta ħarġu dawn ir-regoli, ġifieri kull meta kien hemm aġġornament. Kellek l-1924 illi għandek il-bażi tal-kitba tagħna. Ġbiċċa xogħol kbira ta' Nino Cremona li saret fl-1924. Wara kellek 1984, ġifieri qed ngħidu 60 sena wara, kellek l-ewwel pubblikazzjoni li hija żieda mat-tarif ma qed tibdel prattikament xejn isemma magħha qed iżżid ma' dak li kien hemm. 60 sena qed ngħidu, vera kien hemm il-gwerra fin-nofs. Wara, 6 snin wara, ħareġ aġġornament ċkejken mill-Akkademja tal-Malti wkoll fost l-oħrajn pereżempju konġunzjoni u illi ma baqgħetx w imma dejjem tinkiteb u. 16-il sena wara, ġifieri għandek qabża ġmiela bejn waħda u oħra, il-Kunsill Nazzjonali tal-Malti kien twaqqaf diġà u allura beda jħossib il-qasam tal-ortografija u ma baqgħetx l-Akkademja. Ħareġ id-deċiżjonijiet wieħed illi huma deċiżjonijiet speċifikament fuq qasam partikolari tal-lingwa. Ma biddel xejn mill-regoli lajnu l-akka baqajna nikbuhom kif konna nikbuhom. Iktar tard, 2018, kellek il-deċiżjonijiet tnejn. Ġifieri għalfejn qed ngħidlek da. Ngħidlek da biex inpoġġu kollox f'perspettiva għaliex kull aġġornament kien spazzjat biżżejjed. Però meta jkollok lingwa stabbilita tfal fl-iskejjel jitalmu li tikteb il-Malti b'ċertu mod, ċertu kliem jinkiteb b'ċertu mod.
Mbagħad jgħaddu 20-30 sena taf li dik il-lingwa stabbilita f'daqqa waħda tibdel kollox. Bir-raġun, għax il-lingwa hija xi ħaġa ħajja. Il-lingwa jagħmilha l-poplu. Anke fil-kitba. Da skur. Fil-kitba pereżempju għajn nieħdu każ tipiku, il-klim mill-Ingliż. F'1984 diġà kellek regola illi tgħidlek il-klim mill-Ingliż li nisselfu minn il-sna oħra jekk għandna bżonnu nikdbuh kif jinħass. 34 sena wara, illum il-ġurnata, ġifieri 2018, konna diġà qegħdin naraw qabel ittieħdu dawk id-deċiżjonijiet, propju għalhekk ittieħdu dawk id-deċiżjonijiet, kien hawn kritika kbira mill-pubbliku man barra għaliex ma baqgħetx relevanti dik ir-regola ta' tant snin ilu illi inti tikteb kollox kif jinħass, għax altru qed tikteb computer kif tinħass, u altru qed tikteb roundabout, air conditioner kif tinħass. Allura iż-żmien tagħna parir għaliex il-lingwa hija ħajja baqgħet tadotta kliem minn il-sna barranin mill-Ingliż f'dal każ ħafna drabi, u allura trid tara kif timmaniġġja dik is-sitwazzjoni. Il-kwistjoni ta' ċekkjatur, dana jgħin lill-Maltin jivverifikaw jekk hux qed jiktbu tajjeb, jirfinaw il-kitba tagħhom, għaliex għadu ma jeżistix. Bla dubju li ċekkjatur hija riżorsa importanti ħafna u meħtieġa ħafna. Aħna membri tal-EFNIL li hija l-Federazzjoni ta' dawn l-entitajiet tal-isn uffiċjali tal-Unjoni Ewropea li semmejt qabel. Ninnotaw minn dawn il-laqat li konna magħhom u konferenzi illi l-Malti sfortunatament huwa l-uniku il-sin uffiċjali tal-Unjoni Ewropea li qatt m'għandux ċekkjatur u dizzjonarju online, dizzjonarju elettroniku. U dawn iż-żewġ għodot huma meħtieġa immens fid-dinja tal-lum li sejra dejjem aktar li tiżviluppa diġitalment li jkollok dawn iż-żewġ għodot għaliex kif qed tajjeb inti iħaffu l-kitba. Il-problema hija li għandek suq li huwa żgħir ħafna, allura l-Malti mhux qed jiġi awtomatikament inkluż ma' lingwi ikbar fis-sens biktar kelliema, biktar nies illi jitkellmuhom, u għandek ukoll il-fattur ta' nuqqas ta' riżorsi umani. Inti trid nies illi huma speċjalizzati l-ewwel ħaġa kwalifikati fil-Malti, imma speċjalizzati wkoll fit-teknoloġija. Lum il-ġurnata nitkellmu fuq il-teknoloġija tal-lingwa, allura da jidħol ukoll hawnhekk. Ma jekk il-Malti huwa l-lingwa tagħna, għandna fejn nistennew kumpaniji kbar biex jieħdu ħsieb nagħmlu dan l-avvanz, ma nistgħux nagħmlu ħaħna? Da żgur, imma jrid ikun hemm iktar rieda ngħid jien, rieda politika, fl-aħħar xhur rajna żvilupp importanti biex inkunu qedna kollox. Imma jrid ikun hemm aktar rieda biex jinvestu, biex isir investiment finanzjarju u uman biex din ir-riżorsa tkun tista' tiġi żviluppata. Fejn jinsab iċ-ċekkjatur bil-Malti bħalissa? Iċ-ċekkjatur għandna investiment minn naħa tal-budget u hemm board illi qed jieħu ħsieb il-qasam diġitali tal-Malti. Iċ-ċekkjatur huwa wieħed minn dawn l-għodot, waħda minn dawn l-għodot illi eventwalment ikonna żviluppati. X'jista' jagħmel iktar il-Kunsill biex jgħin il-Malti fil-qasam tax-xandir? Iva, l-qasam tax-xandir huwa wieħed minn dawk l-oqsma komplessi ħafna. Kif nafu, llum il-ġurnata għandek diversi kumpanniji illi jipproduċu il-programmi tagħhom għal stazzjoni differenti, għandek numru kbir ta' nies illi huma involuti f'dawn il-programmi, allura m'għadux il-każ illi inti tara stazzjon wieħed u għandek produzzjoni ta' entità partikolari. Dik tagħmel il-settur kumpless immens. Trid tiddistingwi wkoll bejn il-mitkellem jekk inti għandek xandira diretta u dak li hu script, dak li hu miktub. Allura trid tagħmel distinzjoni. Wieħed jistenna li jekk għandek script, jekk għandek dokumentarju, inti sa tkun aktar attent għax sa torqom aktar il-kitba tiegħek. Mentri jekk inti għandek programm dirett, ħatkun wieħed jistenna li jkun aktar flessibbli, biss irid xorta waħda jkun attent jekk ikollu l-arfien tajjeb il-preżentatur tax lingwaġġ tibta lingwaġġ irid juża. Iżda bħala kunsill aħna diġà qegħdin nofru kors fil-qari tal-provi mal-Università għal kull min jixtieq itejjeb l-ortografija tiegħu. Allura hemmhekk meta ħadd tidħol il-kitba, il-grafika. U qegħdin dal-aħħar ukoll żviluppajna kors ieħor anke bl-appoġġ tal-Awtorità tax-Xandir u qegħdin ukoll f'kuntatt mal-PBS biex nofru kors lil-in mill-ortografija. Allura dal-kors ikun qiegħed jindirizza diffikultajiet ngħidu aħna fil-pronunzja, fid-dizzjoni, fl-għażla tal-kelma, is-sena tal-kitba, it-traduzzjoni. Dawn l-aspetti huma ħafna importanti wkoll daqs l-ortografija għal meta tiġi biex tagħmel programm imxandar. X'inhu l-futur tal-Malti fl-opinjoni tiegħek? Il-Malti nibdew l-ewwel ħaġa huwa lingwa nazzjonali ta' pajjiż sħiħ, huwa lingwa uffiċjali tal-Unjoni Ewropea,
huwa lingwa uffiċjali ta' Malta, bla dubju mal-Ingliż u mal-lingwa tas-sinjali Maltija. Huwa dak il-lingwa illi survey wara l-ieħor anke miċ-ċensiment jindikaw illi l-lingwa hija l-iktar waħda użata b'maġġoranza assoluta. Għaliex qed ngħid dan? Qed ngħid dan mill-ġdid biex impoġġi kollox f'perspettiva għax mhux il-każ illi l-Malti tqisu bħala lingwa minoritarja, assolutament mhux hekk. Il-Malti huwa lingwa ta' pajjiż ta' nazzjon. Huwa lingwa ħajja, huwa lingwa li qed tiżviluppa f'tant oqsma, lingwa li tintuża kemm fit-taħdid, tintuża anke fil-kitba. Forsi fil-kitba kultant insibu d-diffikultajiet biex nużawha anke minħabba li semmejna għodot li għandna bżonn. X'inhu l-futur tal-Malti? Il-futur tal-Malti idur ħollu jorbot kollox miegħu il-ġenituri. Il-ġenituri ngħid jien u n-nanniet. Jekk lill-ġenerazzjonijiet il-ġodda, l-tfal li tilejn, maħniex se nkellmuhom, nkunu konxi li nkellmuhom bil-sienna u ngħaddulhom il-vokabularju bil-Malti, awtomatikament daw ħajjitilgħu iktar żviluppati fl-Ingliż jew f'lingwa oħra li jużaw u mhux fil-Malti. Mela allura ħollu jorbot kollox l-użu mid-dar. Jekk fid-dar qegħdin inwasslu ntambru indirettament l-tfal illi l-lingwa mhix meħtieġa, mhix bżonn juża, m'għandix bżonna, allura daw se jitilgħu mingħajr ma jħossu l-ħtieġa tagħha. Il-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti twaqqaf fl-2005. L-Akkademja tal-Malti tot 85 sena aktar. Fil-fatt, bejn l-2020 u l-2021 l-Akkademja qed tfakkar l-ewwel ċentenarju tagħha. Dan id-dokumentarju qed isir propju biex ifakkar dan l-anniversarju. Kien f'Novembru tal-1920 lejn tmiem pandemija, meta grupp ta' kittiba Maltin inaqdu biex jgħinu fit-tixrid tal-ilsien u l-letteratura Maltija kif ukoll fit-tiswir ta' ortografija standard. 100 sena wara, l-Akkademja għandha l-ewwel presidenta, Anne-Marie Schembri. L-Akkademja tal-Malti issa ilha teżisti 100 sena għaliex twaqfet bħala laqda tal-kittiba tal-Malti fl-1920. Dak iż-żmien inħass il-bżonn li l-kittiba tal-Malti ikollhom alfabet u ortografija standard li sa dak iż-żmien ma kinux għadhom jeżistu. Bit-twaqqif ta' din l-għaqda, il-ħidma tagħha bdiet propju biex tistandardizza l-alfabet u toħroġ ortografija li tkun komuni standard għal kulħadd. Il-kittiba kollha qablu u bdew jużaw dawn ir-regoli l-ġodda. Il-prinċipju wkoll fundamentali li fuqu hija bbażata l-Akkademja u li beda minn dakinhar u l-ħidma kollha tal-Akkademja sal-lum id-dur magħha huwa biex iġġib il-qudiem il-qagħda tal-Malti bħala l-ilsien nazzjonali fl-oqsma kollha tal-ħajja. Kull ħidma tal-Akkademja daret madwar dan il-prinċipju, inkluż dan il-punt ta' tluq fejn il-kittiba rridu jingħaqdu biex lil-Malti jagħtuh libsa iżjed serja. Il-Malti jsir lingwa li tista' tħaddimha tajjeb kemm fil-letteratura kif ukoll fl-istudji akkademiċi. L-Akkademja teżisti wkoll propju minħabba din ir-raġuni li kienet imdaħla fl-standardizzar tal-alfabet u l-ortografija biex tikkontribwixxi fil-politika lingwistika nazzjonali fir-rigward dejjem tal-Malti. Illum dan ix-xogħol jagħmlu wkoll il-Kunsill Nazzjonali tal-Malti, ġifri huwa l-entità bil-liġi li jagħmel dan ix-xogħol, biss l-Akkademja tal-Malti tgħinu tissapportjah għandha l-membru tagħha fil-Kunsill ukoll u hemmhekk l-Akkademja tidħol f'taħdidiet diskussjonijiet dwar dak kollu li għandu x'jaqsam mal-Malti. Ġifieri l-Akkademja għalkemm mhijiex hi m'għadix hi għax għal żmien twil kienet hi u ħafna nisem barra jaħsbu li għadha hi ma mhijiex hi li toħroġ l-aġġornamenti imma taħdem fil-qrib ħafna mal-Kunsill Nazzjonali tal-Malti f'dan ir-rigward. Wara dak il-punt ta' tluq li semmejt tal-1920, li ma taħseb li kienu l-isbaħ paġni fl-istorja tal-Akkademja? Ovvjament, dak il-punt ta' tluq wassal għall-ewwel pubblikazzjoni bl-isem ta' it-tarif fuq il-kitba Maltija li olla l-livell iktar tal-Malti fuq livell xjentifiku bħala lingwa għaliex ta' struttura. U hekk il-kittiba kollha setgħu jaqblu ma' din l-istruttura u jimxu biha. Fil-fatt imbagħad punt ieħor li kien importanti ħafna fl-1934 il-gvern ta' dak iż-żmien irrikonoxxa l-Malti bħala l-lingwa uffiċjali tal-pajjiż u beda juża ir-regoli li kienet ħadmet fuqhom l-Akkademja tal-Malti dak iż-żmien l-għaqda kittieba tal-Malti.
U allura dak kienet ir-rebħa kważi storika għal din laqda dak iż-żmien. Xi ħaġa oħra li kienet ukoll interessanti ta' minn ngħiduha u kienet punt kważi storiku li għadna ngħixu ħsallum aħna bħala akkademja, hija l-pubblikazzjoni tal-qari dak iż-żmien kien jgħidu il-qari uffiċjali tal-għaqda. Din hija pubblikazzjoni dak iż-żmien kienet iktar ta' xeħta letterarja, kienet toħroġ matul is-sena, ġifieri kien jidher li toħroġ kull ftit xhur, jidher li kien hemm xi żewġ pubblikazzjonijiet kull sena. Din id-drawwa, ġifieri li bdiet fl-1925, l-Akkademja baqgħet iżżomma u sal-lum għadna noħorġu il-pubblikazzjoni uffiċjali tal-Akkademja baqgħet bl-isem il-Malti, għadna noħorġuha sal-lum talterna bejn sena u oħra is-sena li fiha tkun ħarġa akkademika fejn għandek studji dwar il-lingwa u l-letteratura Maltija, u mbagħad għandek il-ħarġa li hija letterarja. Punti uħor forsi tajjeb li nsemmih fl-istorja tal-Akkademja huwa proprju meta l-Akkademja tal-Malti ħadet din id-dar. Din id-dar hija s-sede tal-Akkademja tal-Malti llum, ġiet għand l-Akkademja fl-2011. Din kienet id-dar tal-poetessa Doreen Micallef. Mhijiex poetessa, ma kienx poetessa magħrufa ħafna, il-mument li l-Akkademja akkwistat din id-dar li kienet importanti ħafna l-Akkademja, tajjeb li ngħidu li sa dak iż-żmien ma kellix is-sede tagħha, ġifieri l-laqgħat kienu jsiru fil-bidunet kienu jsiru anki f'Lukanda, imbagħad bdew isiru fid-Dipartiment tal-Edukazzjoni, u mbagħad ħadna din id-dar u hawnhekk bdew isiru l-laqgħat tal-Akkademja, parti minn hekk huwa l-post fejn għandna l-librerija u għandna l-arkivi tal-Akkademja, ġifieri għalina jfisser ħafna dan il-post għaliex mhux biss noħolmu għall-futur, imma wkoll inżommu l-passat tal-Akkademja ħaj hawnhekk f'dawn l-arkivi. Wara 91 sena l-Akkademja rnexxielha takkwista sede minn fejn taħdem, minn fejn topera u fejn iżżomm l-arkivi tagħha. Imma sa lil minn dan l-isfidi li taraw minn issa quddiem bħall-Akkademja tal-Malti. Inħoss li l-isfidi tal-Akkademja mhumiex essaċ l-isfidi tagħha bħala entità. Ħanibdew minn hawn. Il-punt ta' tluq tal-Għaqda tal-Kittiba tal-Malti ukoll kien żmien ta' sfida għal-lingwa Maltija. Jiġifieri l-isfidi tal-Akkademja mhumiex tagħha nnifisha bħala entità, imma iktar l-isfidi li hemm minn barra tal-lingwa Maltija. Mela x'inhu huma l-isfidi tal-Malti? L-isfidi tal-Malti bħalissa huma ħafna jew iktar nista' niġborhom kollha hija l-globalizzazzjoni li tħalli impatt fuq il-lingwi. Ta' min ngħidu li l-globalizzazzjoni tħalli effett fuq kollox. Ovvjament lingwa li hija żgħira, meta qed ngħid żgħira mhux qed infisser li lingwa li hija fqira li ma taqdinix, imma lingwa li hija mitkellma minn ftit nies, jista' jkun li l-impatt tal-globalizzazzjoni se tħossu iżjed. Ovvjament, irridu nkunu aħna li anki aħna kemm bħala Akkademja, ġifri hawnhekk irridu nħarsu lejn din l-isfida isu minn żewġ naħat. Għandek in-naħa ta' entitajiet bħalna bħall-Kunsill Nazzjonali tal-Malti, eċċetera, li naħdmu fuq il-Malti u li rridu naraw li nofru iżjed inizjattivi, nofru iżjed possibilitajiet fejn il-Maltiqiet jitħaddem tajjeb anke fir-rigward tat-teknoloġija, ġifri anke fir-rigward ta' programmi teknoloġiċi ġodda li jinkludu anki il-lingwa Maltija fihom. Ġifri hemmhekk aħna nistgħu nagħtu l-imbuttatura tagħna. Min-naħa l-oħra naħseb li l-futur tal-Malti hawnhekk se jiddependi mill-kelliema tal-Malti. Kemm il-kelliema tal-Malti lesti li jagħtuh futur għaliex jiddependi minn kull wieħed waħda minnha mill-għażliet li nagħmlu ta' kuljum. Kif inkellmu l-itfal tagħna fid-dar, kif l-edukaturi jkellmu lill-istudenti fl-iskejjel, kif aħna bħala individwi nażlu nikdbu messaġġ, ittra. L-għażliet tagħna personali fir-rigward tal-lingwa se jagħtu futur il-Malti. Għaddew mit-sena mit-twaqqif tal-Għaqda Kittiba tal-Malti, dik li kellha ssir l-Akkademja. Fl-1921 il-Kostituzzjoni li tat lill-Maltin gvern responsabbli tat id-dritt lir rappreżentanti tagħhom fis-Senat u fil-Kunsill Leġislattiv illi jiddibattu bil-Malti, bil-sienhom. Is-22 bdew igerbu. Dunkarm kiteb linnu Malti. Fl-1924 kienet ippubblikata l-ewwel grammatika tal-Għaqda Kittiba tal-Malti. Fl-1929 il-kotba mqazza bdew jinqalbu għal-Malti mill-ilsna oriġinali. Fl-34 imbagħad il-Malti u l-Ingliż ħadu post it-Taljan bħala l-ilsna uffiċjali tal-pajjiż. Fil-qrati f'Malta instema l-ewwel
il-każ bil-Malti. 50 sena oħra, 100 sena oħra l-Malti fejn taraħ. Il-Malti naraħ li jkun għadu ħaj jekk il-Maltin jemnu li l-Malti għandu jibqa' ħaj. Il-mixja tal-Malti tkompli.